mhux bil-fost nirrabja ċens. Immaġina, niltaqa' ma' Pamela b'dik il-purrità sproporzjonata tagħha. Iddur miegħi dak l-envelop daqsiex tipprova tbellaħħu bil-materjal kollu li kien fih. Kif ngħidlek ċens li kieku għajnejja kienu fleġġa ġiena bħalissa fl-ITU qiegħed, mhux bil-fost nisbel ċens. Mela, allura mhux għalija missek Pat, imma għal Giovannu. Naħseb għandek raġun. Taħseb li għandi raġun. Laqqas inti żgur li għandi raġun, mela? Mela għandek raġun. Mela allura ħalli mmur issa. Ngħid il-Giovanni jiġi ħalli tkompli taħt fuq sewwa flok toħroġ taħt taflili, sur professur. Le, ċens ibqgħu għax lilek irid nitkellem. Nibqgħu nekka. Naturalment aktar komdu li taħt taflili milli lil minsefnek f'din il-fettuqa. Ara, tieni ċans inkellmek. Jiena ma baċċa għalik biex noqgħod nirrabja miegħek. Iva poġġi bil-qiegħda. Rid ngħid, jekk jogħġbok, poġġi bil-qiegħda. Ekka hija. Middera l-ewwel ħsilt niżur professur u issa sa tixxuttani, jewx. Ara ċens, jiena battalik, għax għandi bżonnu kalbiċċa xogħol ta' manutenzjoni. Żgur il-karozza terġa' taqta'? Le. Mela l-making break. Il-karozza tajjeb qiegħda. Naħseb il-batri marritlek int. Oh, mhux il-karozza. Laqas ir-roti mela. Le, mhux il-karozza tieni ċans titkellem. ċens, hawnhekk kulħadd jaf illi inti wara l-ħin tax-xogħol ta' infermier tħobb iċċekk f'xogħlijiet oħra, tħobb tmitt idejk għal kollox. Allura iddeċidejt li lira aħjar taqlaħħa inti u fl-istess ħin jiena ninqeda kif għandi ninqeda. Grazzi, prof, sajli. Qed nitkellmu dwar ħsara li hemm fis-sellatura ta' wieħed mill-bibien tat-toilets. Naturalment li għandna hawnhekk mhux li għandek id-dar. Tal-isptar. Il-ġimgħa l-oħra battal Mastru Daxxa u aktar kisser milli jirranġa. X'tagħmel? Tirranġa int is-sellatura? Ħalli fidejja, issa wara l-kolazzjoni niġi u nagħtiha daqqatajt. Le, mhux waqt il-ħin tax-xogħol, Jena subajja dritt kien u dritt rridu jibqa. Ara, emxie issa nurek fejn. Emxie, profs. Tajt għandu xi biex tgħid ċikkolat oħra jew. U iva, mbagħad nitolbu fl ikun orange, dak id-dini mill-aħjar miskin. Issa tiġi, ma nsibux qaw. Aħna rġajna, dak fejn mar. Da jgħid li hu marit. Issa du kif iċċaqlaq. Billy. X'tieq nagħmel hemm, sinjorina. Tinfittex. Billy. Mela billi xi patella. Aħna nafu x'qed nagħmlu, sinjorina. Tibżax, mhux l-ewwel darba li staħbi li hawn taħt meta jarani ġejja. Ħanejlek, kieku kien patella almenu kont insibu taħt is-sodda. Jiena mhux biex indeffes imnieħri fejn ma jesanix, imma kieku minnek inqas ma nkellmu llum iktar aħjar. X'waħda di? X'qalu li għandu? U le tinkwetax ruħek jien għatlek hekk biex ma tagħmilux qalbu sewda. Żomm quddiem għajnejk li min qiegħed hawn mhux qiegħed xi xalata. Ħu ftit paċenzja dak daqt jerġa' jitfaċċa. Id-dem jider li madu xogħli bħal qabel. Jider aħjar illum mhux. Aħjar kien Arders. Rid ngħid li l-appendiċide tiddomandaloġija. X'kont qed ngħid? Qed torqod? U norqod in-ners tista' tgħidlek aħjar dwar. Jorqod, Dr. Briffa serraħ rasek. Jorqod daqs iż-żewġ pazjenti l-oħra. Fil-fatt dal-għodu dom taktar minn 3 minuti nċaqalqu biex forsi jqum. Dak kif isser illi f'din il-word ħadd ma jibgħat bl-insomnia. U jekk qed nitajjeb fil-matematika u qed nikkalkula sew, voldi li trid 10 minuti biex tqajjem il-kull minn hawn f'din il-word. Eżatt, Dr. Briffa, inqajjem il-wieħed u jorqdu l-itnej l-oħra. Għadda sal-ibbina miskina dwar. Ekku qed nisħajjinni bħalu tal-Mastru Daxxa. Dod? Ma fintekx. Li rrid ngħidu illi dawn it-tliet qegħdin jistennew l-attakk u l-attakk irid ikun persistenti biex tkun tista' ssir l-operazzjoni sintenti jekk ikun hemm il-ħtieġa, Jiena qed nistenna dot. Hemm il-partita bejn il-belt u bil-kirkara ġimgħati oħra u ngħidlek issa ma nixtieqx nitlefha. Għalhekk biss ta' jixtieq jitlaq minn hawn, ara ż-żewġ pazjenti l-oħra laqqas biss jagħtu każ xejn. Dak huwa privileġġ għal sptar bħal San Valentino ners, jiġifieri m'hemmx għalfejn tkun mawwex bħal Gremxu lablu ġieħ biex tibbukkja sodda. Win!
Xieġilħali! Ixġara? Nes vassallo, mulli ma rajsa reception għax ħallejt il-Mrs. Pamela Bonella fuq il-telefon. Għanzi, senna, jar il-mur jimma mux ħagġa uħroġ li mir-rasu nisiemek. Sa tattant il-plans, kull ma trid tamelu illi iżżom saqajk molli għal-fuq sa kem nerġa niġin. Nes vassallo, ħossibu, permettuli. Hello. Skużani, Mrs. Bonilla, taf lejtek tistenna. Mela, konna, propju manċ konna għedin najdu. Iva, dwar l-idea li ġitni li nwaqaf assoċjazzjoni li barra minn xogħol filantropiku ser ikollha wkoll inkarigu li il-membri tagħha jieħdu ħsieb id-drittijiet tal-pazjenti. Allura x'taħseb ser tajli? Kemm taħseb li ħajkun faċli għalik biex tajna nimbottaw din l-idea l-qudiem? Imma, Mrs. Bonillo, l-professur, permetti li nindirizza hekk. Inti konsultajtu? Le, għat matlux, naħseb aħjar nħalli għall-axħar, għax ma nixtuqux jimblokka li din l-idea mill-ewwel. Ma tantx naħseb li ser ikun kuntent biha. Id-dirigenti tal-aqda ser ikollhom id-dritt li jidħlu fl-isptar fiex jien iridu. U wis probabbli l-presidenta ser inkun jien. Il-membri ser ikollhom ukoll id-dritt li josservaw mill-qrib u jekk ikun hemm bżonn, l-uffiċċju ser ikun fl-isptar ukoll. Jekk ma jimportax, Mrs. Bonello, tini ċansa li nikkonsulta ftit mal-Dr. Leono, sintendi mal-professur, U jekk il-professur ma jaqbilx ma din l-idea, x'namlu? Il-risposta tiegħi lissa, Mrs. Bonello, il qegħdin naġru ħafna. L-aħjar ħaġa li nerġgħu niltaqgħu darb'oħra u nitkellmu iktar formali. U bil-ħaq bħalissa permettili għax qed niftakar li ħallejt klient saqaq il fuq fis-sadda. Bas qed ngħid din ta' nsejt taf skuża tajba ħafna għalik biex tiżloq baxbax u tfarfar. Grazzi ħafna. Grazzi, Mrs. Bonello. Ma nafx imma ta' xiex grazzi. Isek ta' dizmin bija, taf. Għalli rajdlek għalix, għax għalmenu għaw persuna fid-dinja li ma temminx li jina ninsa. Bye, Mrs. Bonello. Nixtieq inkun kemm seddum nilab tal-komedja hawn jien. ċin tagħmel hemm sur Cremona? Qed nistenna tabib jiġi. Ħajgħid li nerġa' niżel saqajja kif kienet qabel għax ħanibbies fl-aħħar. Dak tal-aqlem mondi kun nesieni. Għadu ma ġiex da? Nesieni ħallini job saqajja l-fuq. U nizzila minn hemm. Għall-erwieħ Tarent ukoll. Għall-erwieħ jasra kif għajjek. Aj, Mhux ma aħjar? l-erwieħ nersi, grazzi. Bizzejjem ngħidlek kien Sara, illi kull darba li niġi biex nagħmel użu minn dan it-toilet, irrid noqgħod b'seba' għajnejn li ma mhux nissakkaraw ġew. Għandek raġun għax biex taqat il-bib jiena laq minn fuq u jekk tinqabad ġewwa tibqa'. Dik il-biża tiegħi ċens. Ajwa, jiena naħseb tafx qiegħed jiġri. Il-molla qiegħda tibqa' moħħla hemm ġew. Ara, ħana laq ftit lawi jien issa Ara biex tara, ċen. niftaħlek jiena. Approv iftaħ. Issakkar issa ma nkunx nistgħu noħroġ minn hawn. Ma tistax, Le. Falla fidejja. Orraj, kollu sew, nafx għandu. Deka meta l-bib jenala, il-molla edha tibqa' moħla. U meta jena, il-bib mux edha terġa l-ura. Dik il-probabilità. U ekku, Imbagħad jien għandi oħra ċens. kim issa tisimak Mrs. Bonello Profs li għandek oħra. Fimtek. Iżda skużani għaxak ċajta, tilek ċajta. Ma tarax ċens. Ejja, kon qed ngħidlek jien għandi oħra. Għax kull darba li nidħol ġew fit-tul, nkun irrid naqra chapter jew tnejn minn ktieb. Illum minnu nkun nista' nassorbi xi ħaġa. Il-ħin huwa prezzjuż tkun fejn tkun ċens. U l-professjoni tagħna titlob aġġornament kontinu. Ekku, mbagħad inti profs dejjem stret fuq xogħolok. Eżattament. Mbagħad aħna mhux taf xejn nidru isna fax basal dejkom profs. Hekk naħseb ta' li s-sokra ta' hawnhekk tara mhix qiegħda f'posta. Tikkofodi xejn profs. Issa ara wara l-break sewwa immur inġifti toddam il-karozza u niġi nagħtiha daqqatajn ħalli. Ma hux għalek ċens, biss mhux waqt il-ħin tax-xogħol, Taħalli fidejja, profs, ħalli fidejja, tlaq profs jien. Iġveri, laqqas lilek ma qalek fej sejjer. Naf li kellhom jerġgħu jieħdu xi ritratti. U ħanajdlek, sinjorina, taf kif joħduhom lokaw ir-ritratti. Daqs li kieku kont xi James Bond. Melinta weda. Li seklu għaw sur sfrattu. Ħaddit ħsiebek. Jiena attilla biex ma tinkwetax u li inti m'għandekx moħħ inkwiet illum.
U l-parir ta' daħudu ta' għax da jiswa daqs laqwa infermier, u xeġġan. U l-lum waqat li zakorti f'dan il-mestier. Isma tafa li xattila jekku jena. Għax il-lum rajta mħarka aktar mis-soltu. Għazin. Xinu ħażin? Sa taħt is-sodda daħlet fit-ċek. U għajja, mux għatna mneġġan. Nirrani jidħol il-professor u jisib l-impaċ ma'kom. Taf xinaf, li kemmilek hawn ma nafx kemm il-twerwira tajtni biex ma nsemmix ukoll it-tferfir kontinwu li għandi. Oj, stenna satta bin iżejjed ta' Se tgiddibni issa. Le, ma kull ma tajtu li ftakru li semmejt, nidħol. Imma fit-tferfir li għadħos ħejna ma diċ ħtija ta' Kemmekx kif suppost. Għalli xaw dak ir-raġel. Min fejnu? Għalik qed ngħid, Giovanni. Isma jena qoddimi tista' titkellem open tajda kif tħossa. Għara ma titkellem open xie, għaxina fit-tferfir li għadħos di, ma nidħolx. Tider la ma tifimx f'qalb ta' mara kif tħabbat meta tkun fl-aqwa tagħha. Isma hawnhekk ħadd falsa stikka. Ekkajdela. Falsa stikka fiex. Għax qed titfal kulħadd f'keffa waħda. Ma nafx kif qed titkellem. Ngħidlek għaliex? Jisajdinna. It-tferfir li għandi kollu tortijak Billy. Għax kieku qalbi għadha tħabbat normali u mhux sarret tħabbat isa magna tal-ħjata. Hawnhekk għandha punt. Ijek kamel inti gustus tija raġun ukoll. Ma jsaffarx. Jaw, inti l-pasti u ċikkolata li tintik minn taħt. Meta ħasrollek sninek jew. Jien biex taqparsi ma tinżomma ħadd. Għandu kun ġeju. Min? Dr. Jelly. Kull sija jinfestani. Issib inqabad jiflix rapport mediku u nisa zaqqu. Dak il-kas inħossni gburi, għax dak ifisser illi il-familja ta' dak li jinsewa ta' tikber edha tespandi. Min ċensu, nesa u kol? Le. ċensu jinsa zaqqu biss, meta jiftakar f'xi waħda mara li ġib il-kuljom vassallo. Kemm hawn min jgħira li għaxeħlew. Kisħa. Sena, qed niftakar. Xi sija u nofsatajn ilu retu fl-uffiċċju tal-professur. Nafal fej, dak batalih biex jurih kif għandu jaħsel pazjent bil-galbu bl-edukazzjoni kollha. Jew biex jaħtfu xi waħda fuq xi tnuk mediku venjali. Għax issa ksirnaw ġew, in-nervi li takkumulalu Mrs. Bonello, wara jisbruffu ma xi ħadd minna, hej. Kif tara lilek, demonju tarak nes bassallu. Għandix għalfej, ta' La, id serraħ rasa. Minniex sa noqgħod noħdilha dak il-kataplazma li għandha żommu u tożu. Tejra lih ukoll. Ara jien fiex kelli nsib ruħi. Imħat ransej, Dr. Biffa. Fuq ċensu daret. Dak kif laħad ballejtax wara kollox, u l-inqas fil-ġerarkija tagħna. Issa qed niftakar. L-ewwel ħaġa ħabat tajjeb illi mhux il-professur. U t-tieni dak li se ngħidilkom jinteressa lill-istaff kollu ta' dal-isptar. Zide fis-salarju. Naf x'inhi, epidemija ġewwa l-isptar. Diarrea akuta. Dr. Biffa, ntolbok iġġewwa stit u ma ġibix fit-tul. Nippreferi nagħmel żewġ passi fil-bit ħalix qed inħoss zaqqi tiżdied kuljum fil-pis. Żewġ passi movimentati, Dr. Leone. Jekk dil-ħaġa importanti, aħjar nkunu nafu biha llum ta' issa. Qabel jerġa' jinsa. Ara, fi ftit klim għadni kemm irċevej telefonata mant Mrs. Bonello. L-alla mara tal-mitoloġija Griega li fettilla tħallija tferfer. Imma propjament, aħna x'għandna x'naqsmu f'dil-biċċa. Mrs. Bonello waħlet frasa li tittamel aqda tal-viżitaturi. X'inhu? Kliemek u l-manjiri tiegħek diġà ġabuni il-makika. Tara. Billy. Isma, di ta' kika toqgħodx toħodha vizzju ta'. Jien li se tikkonfondin illum. Iva, nikkonfondik daqshekk. Mela, għax issa kika jina drajtu, insibu f'ħendi fħalqi. Tgħid kemm gustak tgħidu ismi, imma noqgħod attenta x'hawnhekk in-nies ma jafunix. Lilek, għax li jafuni ta' Skurilek da żmien kollu ankrat f'dal-ward. Imma ara, Billy qis, li meta tajjat li kika, inkunu jienu int waħednek kif aħna bħalissa ras imbras. Ras imbras għalix. Mela ismek xi kelma pastaza jek. Mhux ovvja li le. Allura. Allura, il-mod kif tgħidu int hekk, kika, jisu xi isem ta' xi waħdek ignoranti. U ma tinti tuħu għalik, meta ngħidlek biex ma tiġix toqgħod tarani hawnhekk. Kieku ma tiġix, kieku ma toqgħodx tikkonfondini b'dak li qed tgħidli. Konfondik b'daqshekk. U mela, għax issa qed inġan nħoss rimors, qed ittaqqali kuxjenza bħalli kieku qed tippretendi li jiena murat il-kapellan ta' dal-isptar nintefa' f'riġlejh
u niftaħ qalbi miegħu. Erx rara ġenerali u ħanejlek ta' għandek bżont ma nafx jien dik in-ners. Dak jisiklik, dak id-dardiru murlem. Isma, ġildu kemm tridu. Imma bil-mod u bl-edukazzjoni kollha fil-ward taħdejna għadu kif marret għajnihom bijhom il-pazjenti. Sakkarna fil-tojlet hawnhekk aħna! Iftħolla! Iva kont għadni qed ngħidlek ċens biex toqgħod attent li ma jmux jissakkar dan il-bieb. Lejli, aħjar għatlejlu mela lejli. Għas nafu x'aħna nagħmlu. L-iskantament tiegħi taf x'inhu jiena. Illi ħadd ma resaqlaw. La doktor Trapani, la doktor Briffan, la Miss Vassallo, da bħalissa bil-fos li huma llupjati biex ma jindunawx li magħhom fuq il-mejda la hemm il-prof Sport Bonello u laqqas l-infirmier ċensu spederi. Dal-ħin kollu għaw ġew dawk friski bħal ħassa ħejja. Jixorbu te u jieklu sandwiches. Mela x'inhu u jgermu toast bil-ġam. Il-barija taf xini ġens. Naf x'inhi li flok professur int ma ġejtx ħudini għax kont kif Il-Marija taf xini li ma sakkarniex ġo kamra daqsxejn aktar pjaċevoli. Inti jobtit dan il-bib nifqaw brasi, kara. Ġes, kalma. Belli nitirfu rasna, maħna sa nigwadanjaw xejn. Jeħtieġ li nżommu l-kalma, għax inqala daqsxejn ta' bieb ta' WC missa ta' għaddinja b'daqshekk. Ara ċens, jekk tħares lejja, għandek tinduna li din is-sitwazzjoni li ma qed tippreokkupani xejn. Irridu nħablu moħħna ċens. Irridu nikkumbattu u ma nagħtux dimensjoni lil-sitwazzjoni trivjali. Ara ċens jiena ottimist li jekk ma jinduna ħadd, Ners Vassallo tinduna żgur. Għax dik illum wara nofsinhar kellha tiġi miegħi nżuru l-klijenti. Diġa qiegħed nimmaġina, ta' kif għadu maġiex il-professur Bonello. Soltu bħal dal-ħin kellu jiġi hawn biex imorru nżuru il-klijenti bħal ma nagħmlu kull nhar ta' ħamis. Ta' ċiċralu. Dak skur ġralu xi ħaġa. Min kella nesħa. Ara ħammur narek u xiet fl-uffiċċju tiegħu. Fl-uffiċċju mhuwiex. Tajt qiegħed it-toilet. Ħajba ġens, battis ma taħbejt li kun qed nħabtu aħna fuq dan il-biem. Tinduna li hawn ġewwa xi ħadd imsakkar, tiġi tiftilna ħelu u ċlup insibu roħna barra. Qed nara li ma konvenċejtniex dak li jedna. Xej, profs, xej. Asqaq li għadna nilabuha ta' Dr. Jelly. Xej, għatajt li xej. Minni tistennija. Min ċensu z-zatat u xek lajtu li ċensu z-zatat imma minn professor laqas tistennija tast ħajjina. Naskur, imma ċens inti mandunajċi li dak kien eżerċizzju psikoloġiku biex niprofaw nżommu kalmi. Taf li dewan titli xwer rasi. Biex najdlek il-verità xi kultant bejn u berruħa qiegħed ngħid xar kaza mala astaddi ruħ minn hawn kif ma jinduna ħadd qegħdin imsakrin hawn ġew aħna. Bħalissa, doppio, zero jena u profs, ħadd ma la ta' kasi. U iżjed ta' kasek. Kurjuża l-biċċa. L-sfortuna taf x'inhi? Illi mhux possibbli hawn ġew ikolli s-soldati ta' ċonta li qed nrabbihom f'battalja hawnhekk. U jien? Inċint. Jex, biex noqgħod nilaf jien u nagħti Fenna fjen, inti li joqgħod saqsini dwar il-metodi li kien juża Napoleon. Dwar l-istrateġiji militari tiegħu. Dwar il-modi tal-varji formazzjonijiet li kien juża meta jattakka l-għadu. Ara l-arja ta' toilet għaw ġew kemm għamlet l-udeni miskin. Imma l-aħjar naħdmu xi ħaġa wara daw profs. Naf x'nagħmlu ġens. X'nagħmlu? Sibta, Ivek namlu, għodin ejdu ċajt, il-xul xejn nara, jena nista nibdilek bieċajta ta' meta Pamela l-luħti ħazbita mara oħra. Kem konna ġurna l-għanċens! Kem konna tħakna, Ivek namlu, għodin ejdu ċajt, u bekk, nollu l-moral. Mbaxxu temperatura! Kompli, Dr. Briffa.
Mhux hekk biss, tal-li trid l-uffiċċju tagħha jkun permanenti hawnhekk biex tkun tista' tmexxi l-aqda tagħha mill-isptar stess. U tek mux ħassibu attrezzat kollox u kollu uffiċċju għajdila. U nimmaġina tkun trid li l-viżitaturi kollhom semmi l-menu tagħna wkoll. Waj, ma jdila tħallejna Mrs. Bonello xkull waħda. Illa dik aktar minn żewġa jilħqilha. Maħna ħafna rjedek u ħafna jgħat, un bat meta jkun maħħa, jisu biċċa xaħan fkarta xkull waħda. Ma da m'għandux jaqsam. Veru li Mrs. Bonello trid tagħmel l-uffiċċju hawnhekk biex kun il-ħin kollu madju l-żewġa l-professur. Majn ma dik il-karta li għandu l-professur fejn ma tara xemx li tajt Dr. Griffa. Dem tħakkek miegħu kull fejn ikun dem tiddeffes U taf għaliex? Għax inti għandek kuntatt dirett miegħu il-ħin kollu ta' ners. Araħi, issa, insomma. Del biċċa xogħol isseħ biss jekk naċċettaw aħna vera? Għala, sekku, il-mazz fidejna qiegħed wara kollox daqshekk. Daqsekku, u smgħu niftita. Ir-risposta li intu tkun xotta kemm jista' jkun. Ma aħseb xi ħaġa. Araħi, nistgħu ngħidula xi ħaġa hekk. Jiddispjaċina ninfurmawk li x-xewqa tiegħek dik li d-diriġenti tal-Istar San Valentino jirrikonoxxu l-aqda viżitaturi ma ġietx mill-qwa. U aħna wasalna din il-konklużjoni wara li domna niddeliberaw ħafna u bis-serjetà. Daqsew, u nistgħu nagħlqu hekk ukoll. Nirringrazzjawk tal-interess tiegħek u jekk għandek l-enerġija x'taħli sib xi ħidma oħra filantropika. Li tkun aċċettabbli. U li tagħmel iktar sens. U ħaġa oħra taridu ngħidula illi aħna tal-istaff maħniex lesti noqogħdu negozjaw magħha din. Daqshekk kixi kixi. Daqshekk u nibgħatu xejjer bil-proposti tagħha kollox. Mhux hekk l-affarijiet. X'jiġifieri mhux hekk? U issa mura rak kull ġurnalisti xalata jagħmlu kieku jkollna naġixxu b'dan il-mod li qed taġixxu intom. Għataw li kurzita. Intom xi xrobtu propjament, whisky jew kafe? If allura, x'inhi l-konklużjoni tiegħek, Dr. Griffa? X'qed tissuġġerixxi hi? Li nagħmlu kafe jew te ieħor. Daqshekk, għalli ma nagħmlilkom millu. Iqaf, Billy, iqaf. Iġġanix noqgħod niġi warajk. Inti trid tieqaf għax inti qed tiġri warajja. Flitz. Iva dal-ġeri kollu għax għedlek li rrid inbusek. Iqaf, Billy, iqaf. Għaliex hekk qed ngħid li naqbdek. Imbistek tisħi tajdu dak klim, tiġri wara pazjent nofsu maċċex u dik għax marda maċċi. Qed niġri wara raġel li jridu jsir żewġi apposta kollox. Ma waħda din. Kollox jiena l-arrusa tiegħek. Ma ta' se nittarrax. U allura għandi kull dritt li nbusek, Iva, qed tibża mill-bewsa tiegħi jew wiċċ ta' kelb. Mhux mill-bewża tiegħek qed nibża ma mill-lafsa ta' drijajk. Imbistek twilet flok Dr. Jelly u Dr. Jelly misut twilet flokok. X'qed ħawwad? Xidwejja, da xistorbi huwa. Laqqas tista' tara qalma bikom. Jimporta toqgħodu naqra kwieti forsi wieħed jorqod ftit. Kalma, ġens, kalma naqra issa. Kalma, għandi aptit, brovżin kisra. Kalma, ġens, kalma naqra issa. Kalma. Nara, poġġi bil-qedajn. Le, mandi sabar, oħtem. Għajlek sejja u nus bil-bija fajn, poġġi daġa waħda Dak li xej, joqgħod hemmhekk, ma rridx noqgħod hemmhekk. Wassa naqbdu nagħmlu issa. Nagħmlu bħalissa għandi update niflaxja lil innifsi. Uff, xidwejja. Jew ma tiġix ħaġa f'moħħok x'naqbdu nagħmlu. Forsi ngħidaw naqraw ġew. Nagħmlu. Ejwa, ħsibta. Inkantaw il-miżżeriere mill-forza del destin. Tajjeb, ġens, ma tkunx naf li inti dilettant tal-opri. Dilettant li nikkubiċċa li naf aransija. Ma nasparajna żmerġ. Arabis, ma tibdix tarġa tirrekonta li xi ċajt, fim tax taf x'nagħmel inta faras il-isfelek. U jekk jista' jkun nidħol ġol madumek. Naf li ċajt li għetlek jena ma oġbux u ma daħkux. Oġbuni, bikkewni, bros, ma oġbuni. Naf x'namlu ċens. X'namlu? Naf x'namlu. Ma... Għaru kaza najdlek xaqodu namlu. U għajja biex intiħina, ċajta. Kont sa najdlek illi biex naħdu l-ħin. Noqodu naqqaw. X'naqta? Għadina najdlek, għara. Xit ħallina najdlek dak li mtakirur, x'naqta? Se najdlek illi biex naħdu l-ħin u ma niddejqux. Noqodu naqtaw. Naqtaw Naqtaw il-morra. Naqtaw il-morra. Għax fid-dem. Għaw ċabdek, bro. Il-raħwa. Għara. Għand il-mobile, għaw. Allora ma ċempinix, bro. Yes, hello? Iva, Dr. Trapani jena.
Hey, hello, prof. Xinu? Intu min? Intu ċensu? Feqedin? Fid-dab? Fid-dab? Ara li ġej, issa stess, profs, issa stess ġej. Skużawni, ners Vassallo, Dr. Briffa, se jkolli nillarga immedjatament. Iġġara, żgur ċensu. Jo, il-professur, fej għalli qiegħed? Marbut bis-sigrit u ma nistax nitkellem. Min fejn naqbdu dod? Nistgħu ngħidula xi ħaġa hekk. Jiddispeċina ninformuk illi xewqa tiegħek dik il-diriġenti jieħdu sem. Nistgħu ngħidula xi ħaġa hekk. Jiddispeċina ninformuk illi xewqa tiegħek dik il-diriġenti tal-Isptar San Valentino jikkonoxxu l-għaqda tal-viżitaturi ma ġiex minn jirrikonoxxu. Nistgħu ngħidula xi ħaġa hekk. Jiddispeċina ninformuk Naturalment, wara li ħsiltni, issa sa tixxukta. Żgur, jew biex jaħtfu fuq xi tnuk mediku venjali, għax is-saksir nawġew ta' jew biex jaħtfu fuq xi tnuk mediku venjali, għax is-saksir nawġew dak l-ewwel in-nerv li komunalu. Dak il-ħassil bost dak. L-affarijiet tiegħek. Eżatt. Ej, ma nafx qed ngħid. Ix, għax inti għandek kuntat diret il-ħin kollu magħha ta' ħiners. Sorry, mija. Stess. U dak mhux ħassibu attrezzat kollox u kollu uffiċċju. u nimmaġa Isma, di ta' kika toqgħodx toħda vizzju ta'.